Ottubru dejjem iktar roża favur il-kuxjenza u l-ġlieda kontra l-kanċer tas-sider. Wara l-ġirja bil-mutur tal-ħadd, iċ-chairperson ta' Marigold Foundation Michelle Muscat ħabbret The Esplora Pink October Night Walk, mixja li se ssir nhar il-ġimgħa 20 ta' Ottubru. Din il-mixja se tibda Villa Bigi fid-9:09 ta' filgħaxija, se tieħu lill-parteċipanti l-isfel lejn il-Bajja tal-Kalkara mal-Forti Sant'Angelo għax-Xatt tal-Kottonera. Bil-mixja tintemm quddiem l-Università Amerikana f'Bormla. Mixja li qabel il-bidu tagħha se jkun hemm serata ta' esperjenza xjentifika organizzata miċ-Ċentru Esplora. Michelle Muscat qalet li din hija parti minn sensiela ta' avvenimenti tul dan ix-xahar u spjegat kif il-mixja tmur id fit mal-isfida ta' Pink October ta' din is-sena. Tippreferi tpoġġi bil-qeda fid-dlam jew tixel id-dawl? Affaċċja l-biżgħat tiegħek. Sfida għall-pubbliku biex jeleb il-biża' tiegħu u jiċċekkja lilu nnifsu. Għax flimkien mal-persentaġġ għoli ta' stediniet lil nisa biex jiċċekkjaw lilhom infushom b'xejn, trid tikber il-kuxjenza li niċċekkjaw lilna nfusna. Intant tħabbret ukoll attività oħra, Doctors in the City. Fil-21 ta' Ottubru kirurgi u infermiera se jkollhom klinika miftuħa fi Pjazza Ħelsien fil-Belt Valletta fejn se jkun hemm check-ups u konsultazzjonijiet b'xejn. Fil-waqt li fl-Askaris se jkun hemm in-National Breast Unit għal mammograms u ultrasounds. Il-flus miġbura f'Pink October din is-sena se jmorru għal programm personalizzat għal pazjenti b'kanċer tas-sider.